Il-kabinet tal-Labor jidher li mhux qed jinkwita wisq dwar l-inċertezza li qed joħloq Robert Abela bl-aġir tiegħu meta affaċċjat b'domandi dwar elezzjoni ġenerali bikrija wara li l-Prim Ministru evita milli jwieġeb mistoqsijiet dwar meta se jħabbar l-elezzjoni ġenerali u wara li dan l-aġir ħoloq inċertezza kbira fil-pajjiż. Affaċċjajna lill-Ministri Silvio Xkembri u lil Ian Borg b'diversi domandi sabiex ineħħu għal kollox l-inċertezza li qed tikber u li issa qed taffettwa n-negozji. L-elezzjoni ssir, meta jiddeċidi l-Prim Ministru, meta jkun l-aħjar żmien għal pajjiż. Mbagħad ovvjament meta ssir nkun wieħed kun jista' jħabbarha. Il-Prim Ministru ddeċida ma kellimkom? Jiminix il-Prim Ministru, ma l-Prim Ministru żgur m'għandux problema biex jiddeċiedi. Ovvjament dik hija prerogattiva tiegħu mhux tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista kif jara li jkun waqt idoni jkun jista' jħabbarha. Però ma qalilkomx ġifieri ma tkellimx magħkom dwarha di. Mal-Prim Ministru x'nitkellem mal-Prim Ministru żgur mhux ħanqod niddiskutih miegħek. Ma nafx min propju qed joħloq dik l-inċertezza u jekk fil-fatt teżistix. Il-Gvern fadallu mandat sa Ġunju li ġej. L-ispekulazzjoni dwar elezzjoni ġenerali f'Novembru bdiet tintensifika wara li ħarġet l-aħbar li żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna ġiet posposta per raġuni uffiċjali tkun minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Din l-inċertezza kollha ċertament qed toħloq pressjoni fuq in-negozju bil-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs Abigail Mamo fl-aħħar sigħat tisħaq mal-Malta Today li d-dubji dwar jekk Robert Abela hux se jsejjaħ elezzjoni ġenerali għal Novembru jew le qed jixtu il-kummerċ flimbu u diversi negozji ma jistgħux jieħdu ċertu deċiżjonijiet għal qabel il-miliet. L-istess appell sabiex tiġi eliminata l-inċertezza sar mill-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb li min-naħa tagħha sostniet illi tistenna li r-rappreżentanti tal-poplu ikunu ċari f'diskorshom u mhux iħallu l-kumpaniji u n-negozji mdendlin meta ġej żmien importanti għalihom. Issa min jixtieq joqgħod bil-qiegħda fuq bank jispekula meta ġej l-elezzjoni u f'pajjiż demokratiku jista' jagħmel hekk ukoll. Ma dawn il-korpi kostitwiti, ġifieri nifhem l-ispjegazzjoni tiegħek, però l-korpi kostitwiti ir-rapport kien tal-Malta Today, ġifieri kemm il-Kamra tal-Kummerċ fost l-oħrajn li qalet li anke fuq in-negozji importanti li jkollna daqsxejn indikazzjoni meta ġejja. Ma jfissirx li l-Kamra tal-Kummerċ tal-inqas nimmaġina mbagħad jażlu huma jispjegaw huma. Ma naħsibx li l-Kamra tal-Kummerċ neċessarjament qed tgħid li l-Gvern qed joħloq spekulazzjoni, forsi l-Kamra tal-Kummerċ qed tgħid li l-Oppożizzjoni, forsi taqbel miegħi. Ma l-prerogattiva tal-Prim Ministru mhux tal-Oppożizzjoni meta ssir. Iva, inti ma tistax tqum fil-għodu toqgħod tgħid meta ħajsejjaħ l-elezzjoni Prim Ministru. Prim Ministru għandu prerogattiva, ma l-Prim Ministru għandu mandat sa Ġunju li ġej u ċek. Għadkom ma tafux, ma tiddiskutejtu. Aħna nafu li għandna mandat sa Ġunju u kull filgħodu nqumu biex immorru għax-xogħol u naħdmu għall-poplu Malti Wawċi. Fl-aħħar sigħat tkellem ukoll mal-Malta Today id-direttur tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia li insista li l-aħjar ħaġa għall pajjiż tkun li jew tiġi msejħa malajr kemm jista' jkun inkella wara Jannar.